Sewwieq li l-ħadd wara nofsinhar allegatament irreżista l-arrest fil-Mellieħa tressaq il-qorti u ngħata l-ħelsien mill-arrest. Jorgen Xkembri ta' 28 sena u li joqgħod il-Pjetà ċaħat li weġġa' pulizija li bi vjolenza irreżista l-arrest li saq taħt l-influwenza tal-alkoħol u sustanzi u li m'obdix l-ordnijiet leġittimi tal-pulizija huwa kien akkużat ukoll li kien fil-pussess ta' droga kokaina wara li l-qorti semmet kif l-inċident seħħ meta l-akkużati ppanikja malli waqfuh il-pulizija u ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €500 u garanzija personali ta' €3,000. Raġel ta' 39 sena li jgħix il-Ħamrun inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli li ħebba l-ommu permezz ta' xabla. Ir-raġel ċaħat li ħebba l-ommu ta' 70 sena u nħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-omm. Ir-raġel qal li ma jaħdimx u jirċievi pensjoni tal-invalidità. Il-primawla tal-Qorti Ċivili leqet parzjalment rikors imressaq minn Darren De Bono dwar polozz ta' tfaddil li għandu ma' kumpanija tal-assigurazzjoni f'pajjiżna. Dan fl-isfond ta' sanzjonijiet Amerikani fil-konfront ta' Darren De Bono. De Bono kien ingħata l-ħelsien mill-arrest war li kien mixli b'każ li qed jiġi deskritt bħala l-akbar rejat tax-xorta tiegħu u li jinvolvi l-ħasil ta' miljuni ta' euro. Fir-rikors l-ex-plejer internazzjonali tal-futbol kien talab li jingħata l-flus li għandu f'żewġ polozz ma' HSBC Life Assurance intitolati Savings Plan u Private Retirement u talab li l-qorti tiddikjara li l-kumpanija m'għandix dritt tirrifjutalu din it-talba. Fis-sentenza tagħha l-qorti ddikjarat li l-HSBC Life Assurance Malta għandha trott il-flus lil De Bono meta titneħħa l-ordni tal-ifriżar tal-assi. Darren De Bono llum akkużat b'ħasil ta' flus kien ġie impjegat bħala persuna ta' fiduċja tal-eks Ministru Nazzjonalista Joe Borg u li aktar tard kien sar Kummissarju Ewropew.